Il-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil marret lura mill-pjan biex tneħħi lil Adrian Delija mill-irwol kostituzzjonali tiegħu ta' kap tal-Oppożizzjoni minkejja li qiegħ kap tal-Partit Nazzjonalista. Ir-rapportat dan il-Gazzetta The Times f'artiklu intitolat PNU il-Leadership Plan Ditched. Il-fazzjoni Delija tqis l-abbandun tal-pjan mill-fazzjoni Busuttil bħala rebħ oħra minn Delija fuq il-fazzjoni Busuttil minkejja li hija konxja li għandha partit maqsum. Wieħed mid-deputat nazzjonalista li kien fil-grupp tal-hekk imsejjaħ 17 Leroy Blu qal lil The Times li l-pjan li jkun hemm żewġ kapijiet m'għadux fuq il-karti minħabba riskju li l-Partit Nazzjonalista jkompli tkisser aktar. Il-fazzjoni Busuttil bdiet tikkunsidra li tneħħi lil Adrian Delija minn kap tal-Oppożizzjoni wara laqgħa ta' ħaraq tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li damet sa tard bil-lejl. Id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi kien ħareġ jattakka pubblikament lil Adrian Delija u ppubblika ritratt b'wiċċ 17 il-deputat nazzjonalista li qal li huma 17 Leroy Blu għax huma kontra Adrian Delija. Adrian Delija kien imġiel mill-fazzjoni Busuttil sabiex jikkunsidra l-pożizzjoni tiegħu bħala kap nazzjonalista. Iżda Delija baqa' fit-tmun minkejja li qalulu li jekk ma kienx se jitlaqu kienu se jniżluh huma b'sabta. Minkejja li Delija baqa' fis-siġġu tal-poter, Robert Arrigo rreżenja minn Viċi Kap, Clyde Puli minn Segretarju Ġenerali u Kristi De Bono minn President tal-Kunsill Ġenerali. Għaldaqstant, il-fazzjoni Busuttil bdiet tħejji pjan sabiex tneħħi lil Delija minn kap tal-Oppożizzjoni. Saħansitra d-deputati qrib l-eks kap nazzjonalista pruvat tuża lill-President tar-Repubblika sabiex ineħħi lil Delija. Il-fazzjoni Busuttil qatt maċċettat lil Delija bħala kap nazzjonalista. Mindu ħadd mexxija tal-partit f'Settembru ta' 3 snin ilu, il-fazzjoni Busuttil qatt maċċettat li taħdem ma' Delija għax ma temminx li huwa kredibbli biex imexxi l-Partit Nazzjonalista minħabba l-allegazzjonijiet li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġie mill-prostituzzjoni. Allegazzjonijiet li dwarhom qatt ma rid jitlob inkjesta sabiex inaddaf ismu dwarhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.